Danica Muscat. Idħol fakkarni min int il-mara kollox sew kif int it-tfal kibru iż-żmien itir it-tnejn jixbuk l-aktar il-kbir għajli għalix ġejtat ma ftemnix għassija u kwart insomma issa ħallik bil-klim id-dawn it-tfir jew tajjeb kif għal dan li l-bis natik l-imħabba bis-sijat għal dan li l-bis inta filek ix-xewqat għal dan li l-bis ħobni int minnajr għalfejn għal dan li l-bis għax il-lejla xejn. Issa għajd li għalix laqni minn ġoli raj jek sejjer tħalli xejn waraj u iva naf u senejt xejn dak li sar se jibqa bejnietna tnejn meta titlaq minn hawn għajt il-verità tkun tixtieq tħassarni mill-memorja għad ħsibt fux seta kien kieku int mux int u jien mux jien għal dan li l-bis natik l-imħabba bis-sijat għal dan li l-bis inta filek ix-xewqat għal dan li l-bis ħobni int minnajr għalfejn għal dan li l-bis għax il-lejla xejn għal dan li l-bis natik l-imħabba bis-sijat għal dan li l-bis inta filek ix-xewqat għal dan li l-bis ħobni int minnajr għalfejn għal dan li l-bis għax il-lejla xejn. U prosit hemmhekk Danica Bewsa. Ħanoħodha passiġġata għal Danica jien. Ħanoħodha passiġġata fl-studio sel. Kif aħna Danica kollha sew? Tajba ħafna. Għax ara xi Christmas li sabiħanna ta' sabiħa, sabiħa. ara xi Christmas li sabiħanna. Grazzi għall-sponsors tagħna. Danica kif aħna kollha sew? Nisab tajba ħafna. Interpretazzjoni mill-laqwa minn hawnhekk nixtieq insellem il-Corazon, ovvjament hija song waħda mill-songs ta' kor Jew li nixtieq ngħidilha grazzi wkoll li għafdatni li ninterpreta l-kanzunetta Ekku. xin ovvjament saqsejta Ekku, qabel. u mhux faċli, ovvjament, kantanta bħal Corazon li għandha t-timbru tagħha mhux faċli wieħed nista' nifhem bħala kantant, mhux faċli inti tinterpreta wkoll songs bħal daw, però nista' ngħidlek li għaxxar ta' song. U Grazzi. naħseb Corazon bħalissa jekk ovvjament sematek żgur hija ferħana wkoll mill-interpretazzjoni tiegħek. Danica, naf li inti wkoll tgħallem u għaddejja wkoll biżla ħafna fuq il-mużika. Ejja, għandi ovvjament l-istudenti tiegħi li minnaw nsellmilhom kollha xi kunu qed jarawna u Ekku, l-ħares ekku. ma Miss nsemmihomx. Danica, hekk jgħidulek, Miss Danica, hekk jgħidulek. U nirringrazzjahom ukoll tas-support għax għalkemm jien nissapportjahom ħafna lilhom dejjem insibhom hemm warajja wkoll jiġifieri jkun meta jkun. Iva. Minnaħa
kant bħalissa minnaħa tiegħi, kolli programmi u affarijiet u hekk, però qed nifoka ħafna fuq l-iskola wkoll. L-iskola wkoll. Għax sena l-aħħar sena l-università. Danika għadha d-dejja, mamma mi għadha d-dejja bl-istudji, però kompli ta' d-dejja. U minna unnek aħna fissem it-tim ta' produzzjoni Spiteri Lucas Entertainment nixtuqu nawgurawlek dak kollu li tixtaq qalbek. Aħna nawk aktar tard ukoll waqt il-programm tagħna. Grazzi wkoll tmur lil Danika, nfakkarkom fil-paġna ta' Facebook, allura idħlu hemmhekk, għamlu share u like biex titlu biċ-ċans li tirbu 2